U waqt li l-arazzi kienu l-Belġju biex jiġu restawrati, Heritage Malta ħadet l-opportunità biex tagħmel ix-xogħlijiet meħtieġa fis-sala tal-arazzi, ħalli din tkun lesta biex tilqagħhom lura bl-aktar mod sigur u xieraq. Din kienet waħda mill-aħħar fażijiet tal-proġett estensiv ta' restawru riġenerazzjoni li nbeda fil-Palazz tal-Gran Mastru fl-2019 u li sewa l-fuq minn 40 miljun euro. Is-sala tal-arazzi għandha storja twila u mlewna. Inbniet apposta biex fiha jiltaqa' l-Kunsill tal-Ordni u għalhekk hi magħrufa wkoll bħala s-sala tal-Kunsill. Kien propju minn din is-sala li l-Gżejjer Maltin kienu jiġu amministrati fi żmien l-Ordni ta' San Ġwan, għax il-Kunsill kien qisu l-Kabinett tal-Ministri tal-lum u kien jiltaqa' fil-preżenza tal-Gran Mastru. Is-sala żammet funzjoni simili fi żmien l-Ingliżi wkoll u fl-1921 beda jiltaqa' fiha l-ewwel Parlament ta' Malta. Is-seduti tal-Parlament baqgħu jsiru f'din is-sala sal-1976 meta l-Parlament beda jiltaqa' fl-Armerija fil-Palazz tal-Gran Mastru stess. Ix-xogħlijiet fis-sala tal-arazzi kienu jinkludu fost oħrajn ir-restawr tas-saqaf minn barra u minn ġewwa, ir-restawr tas-suffitt dekorat, ir-restawr tal-ħitan, l-aperturi u l-art tal-irħam, l-installazzjoni u t-tisħiħ tas-servizzi u r-restawr tal-pitturi fuq it-tila li jdawru s-sala kollha fin-naħa ta' fuq tal-ħitan. Is-saqaf mhux tas-soltu tas-sala tal-arazzi huwa tal-injam u għandu forma triangolari. U wieħed minn tnejn li għadhom jeżistu fil-palazz, bid-differenza li dan hu l-uniku wieħed li salva kollu kemm hu fl-istat oriġinali tiegħu. Dan it-tip ta' saqaf magħruf bħala pitched roof u rari f'Malta, iżda fi żmien il-kavallieri, speċjalment fil-bidu tal-bini tal-Belt Valletta, din kienet is-sistema ta' kif jissaqfu swali kbar fl-Ewropa u kienet ideali għad-daqs tas-sala tal-arazzi. Matul ix-xogħlijiet ta' restawr saru l-interventi meħtieġa biex is-saqaf ma jgħaddix ilma minnu, reġa' ngħata l-kulur oriġinali tiegħu tad-defun tradizzjonali u saru trattamenti fl-elementi strutturali fin-naħa ta' ġewwa. Bħalma sar fis-swali statali kollha tal-palazz, ġie restawrat ukoll is-suffitt tal-injam li hemm taħt dan is-saqaf u li hu mżejjen prinċipalment pittura ta' fjuri. Sa dan it-tant kienu għaddejjin ukoll interventi fuq il-ħitan ta' wara l-arazzi fejn inkixef u nżamm il-kulur storiku li jagħti fir-roża. Sar ħafna xogħol fuq l-aperturi, il-persjani, il-purtelli, il-koxox u l-blajjet ta' twieq li huma miksin bl-injam, kif ukoll il-bibien kollha u l-antiporta ewlenija tas-sala. F'konsultazzjoni mal-esperti tal-arazzi Belġjani, ħaddiema ta' Heritage Malta bidlu s-sistema ta' twaħħil tal-arazzi biex issa dawn jistgħu jitniżlu minn posthom mingħajr slielem u scaffoldings. Lejn in-naħa t'isfel bejn l-arazzi u l-art saret soklatura ġdida tal-kewba tal-injam tal-ġews u l-larinġ mill-mastrudaxxi primi ta' Heritage Malta fi stil li jixraq lil din is-sala. Sa qabel it-tieni gwerra dinjija, elementi mpitra fuq l-injam li juru fjuri, insetti, asafar u annimali kienu jdawru kull arazz. Bosta minnhom tneħħew wara l-gwerra u nstabu fi stat ħażin ħafna fil-kantini tal-palazz, tant li saħansitra kellhom isiru 3 biċċiet ġodda. Dawn sarulhom interventi minn restawraturi ta' Heritage Malta u reġgħu twaħħlu lura fejn kienu. Ġiet iddisinjata sistema ġdida ta' dawl li tixel biss l-arazzi u l-pitturi
bil-livelli adattati, jiġifieri sistema li tirrispetta l-parametri tal-konservazzjoni kemm tal-pitturi, kemm tas-suffitt u wisq aktar tal-arazzi. Ġiet installata wkoll sistema ġdida ta' sigurtà u ta' allarm f'każ ta' nirien. Il-pitturi li jdawru s-sala u li ġew restawrati għandhom l-istorja tagħhom x'jirrakkontaw. 14 b'kollox dawn juru xeni ta' battalji fuq il-baħar bejn ix-xwieni tal-Ordni ta' San Ġwan u dawk tat-Turkija u ta' Barberija fis-seklu 17 u tpittru kollha qabel is-sena 1700. Ilhom f'din is-sala minn qabel il-wasla tal-arazzi u fil-fatt ġie kkunsidrat id-daqs tagħhom meta saret l-ordni għall-arazzi. Biex ġew restawrati, il-pitturi tniżlu minn posthom u beda x-xogħol ta' tindif, konservazzjoni u restawr minn kuntrattur Taljan. Fit-tmiem dan il-proċess, il-pitturi tqegħdu lura fis-sala tal-arazzi b'sistema ġdida li tiffaċilita l-manutenzjoni u t-tindif tagħhom fil-ġejjieni. U issa kollox f'postu. Hemm seħer li ma jitfissirx bil-kliem fil-mod kif kamra waħda rat li l-mexxejja ta' Malta jiddiskutu. Semethom jieħdu d-deċiżjonijiet li bidlu d-direzzjoni tal-istorja ta' pajjiżna. Ħasset il-passi tqal tagħhom mobbijin bil-pis ta' responsabbiltà. Fiskit tagħha, issa li l-ħaddiema telqu u l-għodda ntrefet, turina li wirtna jieħu nnifs bħali u bħalek u li l-istorja ngħixuha kuljum.